Għal Bernard Grech l-aħħar żviluppi fil-każ ta' Daphne Caruana Galizia frott il-ħidma tal-Korp tal-Pulizija saru bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista. Ekstqar f'konferenza l-aħbarijiet il-ħamis wara nofsinhar l-għada li l-Pulizija resqet iżjed persuni l-qorti brabta mal-każ bil-Kummissarju tal-Pulizija jgħid li l-investigazzjonijiet juru li kull persuna allegatament involuta fid-delitt ta' Caruana Galizia issa tinsab quddiem il-ġustizzja. Madankollu għal Bernard Grech dan seħħ bis-saħħa tal-partit li jmexxiju flimkien ma' laqdiet Occupy Justice u Repubblika li kien jagħmel parti minnhom qabel laħaq kap tal-partit. Ara ma nilludux ruħna li wasalna bis-saħħa tal-gvern jew bis-saħħa ta' Roberta Bela. Illum wasalna bis-saħħa u bil-konvinzjoni ta' dawk il-persuni tal-Partit Nazzjonalista, tas-soċjetà ċivili. Meta mistoqsi minn One News jekk fid-dawl tal-iżviluppi li saru fil-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia fl-aħħar jiem l-istituzzjonijiet f'pajjiżna hux jaħdmu, Bernard Grech kien skomdu jwieġeb. Saħansitra spiċċa jgħid li ma jridx ipaxxina u jgħid jekk l-istituzzjonijiet hux jaħdmu. Qed tiskredita l-Korp tal-Pulizija meta l-Kummissarju tal-Pulizija l-bieraħ qal li s'issa l-investigazzjonijiet juru li l-mandanti u l-eżekuturi fid-delitt ta' Daphne Caruana Galizia jinsabu kollha f'idejn il-Pulizija u inti fl-opinjoni tiegħek l-istituzzjonijiet qegħdin jaħdmu iva jew le wara l-iżviluppi li rajna. Jiena diġà qed fuq l-istituzzjonijiet jekk mhux qegħdin jaħdmu jew le rigward il-Kummissarju tal-Pulizija. M'għandekx problema tgħidin nagħmel. Napprezza li inti tixtieqni ngħid li l-istituzzjonijiet qegħdin jaħdmu. Ma nixtieqek xejn ġurnalist qed nagħmel mistoqsijiet. Fid-diskors li qara fil-konferenza tal-aħbarijiet, Bernard Grech kompla jiskredita il-Pulizija. Jaf x'responsabilità kbira għandu biex il-verità kollha tibqa' toħroġ u allura iva jiena naf u nittama lil kull qed tiskreditah ġifieri. Qed tiskreditah. Pulizija jekk tippermettili inwieġbek u mbagħad saqsi. Sellimt lill-ġurnalisti, nimmaġina m'għandekx problemi bil-mistoqsijiet, le? Saqsi, appuntu. Għalhekk. U allura jiena il-Kummissarju tal-Pulizija u jaf li kull pulizija jibqa' ifittex il-verità meta ikun qed jagħmel l-investigazzjonijiet tiegħu.